it-twemmin politiku tiegħek huwa ovvju ħafna spiex għax inhu li inti qiegħed hemm biex taqdi l-pubbliku. 100%. Meta kont qed tara il-Partit Laburista li ma kienx qed jaqdi speċa l-litos tiegħu, speċa di prinċipju u l-Partit Laburista ġi imsawar propju biex jiddefendi l-ħaddiem iż-żgħar. Eżatt. Meta bdejt tara jizvija, ġili għaddit minn moħok isma' aħjar nara kif nagħmel u insib li l-nifsi x'imkien qrib it-tmexxija. Ħanajdlek, malli rajt ċertu azzjonijiet, għat da bħal meta tkun plejer, tajjeb ġutim tal-futbol. Jekk il-coach lilek ma jridx. Ma jridekx. Ma forsi nipponta biex insir jien il-coach. Rajta diffiċli ħafna. Mbagħad ċertu azzjonijiet li bdejt nara, da n-nies minn hemm fuq, li ma jridunix. Kien ikollok qabel ma tlaqt, kien ikollok konverzazzjonijiet interni. Żgur, u darba mort lajt panik enormi. Fej? Il-partitu. Ma' Daniel Mikallef nista' nsemmihom. Panik kbir lajtu. Fuq xi. Ma tinti tibda tara kunsillera minn tiegħek stess, wieħed partikolari jagħmel affidavit ġuramentat falz tajjeb li qal li jien iddeċidejt waħdi biex namlu l-appell tal-petrol station, meta hemm ix-xhieda. Tajjeb li jiena għadta fil-laqgħa l-ewwel laqgħa li għamilt wara li skoprejt. X'kien jimmotivaħ ma biex jikdeb fuq hekk? Jew kien imqabbad x'imbagħad bdejt ninduna li da mqabbad. Bil-fors, jekk il-partit tieħu ġurament falz ma jagħmellek xejn, kunsillir minn tagħna stess. Xejn ta' mamlulu da ġifieri nqattaw il-karti tlu x'nagħmlu nqattaw il-karti. X'karti nqattaw? Mela inti mal hawnhekk qed nilagħbu xi logħba ċess jew. Apparti dan il-moment speċjali huwa. Ma kien dunajtu mbagħad li daw ma jridunix, efhimni. Għalfejn l-istanz tagħhom x'kienet? Huma ġo partit għaw Malta sfortunatament meta jkun hemm xi ħadd li ma tistax tikkontrolla, jaraw kif itajruhom. U rajniha mhux bija biss b'ħafna nies oħrajn anke f'partiti oħra biex ma nsemmix ismijiet. Mela tlaqna.